il-maħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Eżis devoti tal-Madonna nilqakom għal din is-sitt erba' tal-Madonna bitħejjija għall-lejl tagħha, għat-tluq tagħha fis-sema. Magħna hawnhekk fis-Santwarju jingħaqdu permezz tal-webcam, permezz tal-internet, diversi devoti tal-Madonna mid-djar tagħhom ġewwa Malta waħdex, kif ukoll il-bogħod mixtutna ġewwa l-Awstralja u postijiet fejn hemm l-immigranti tagħna. Sikwit jiġbuna u jgħidulna li jipparteċipaw magħna f'dan it-talb għad-Dejs. Dan huwa s-sinjal tal-Knisja Universali f'dan il-mezz ta' żmienna ta' din informatika ġdida nistgħu ningħaqdu ħalli nfaħru lill-Alla għalhekk ningħaqdu mal-Verġin Marija fil-meditazzjoni din nagħmlu fit-talba tal-Magnificat biex nifirħu fih, nifirħu bil-preżenza tiegħu u nifirħu għalih li lilha għażilha lill-Verġin Marija bħala l-ewwel disċiplu perfett tiegħu u magħha għażel ukoll jitolbu lill-Mulej fil-bidu ta' dejn il-Qudiesa biex lilna jimlilna wkoll il-qalbna bil-preżenza bil-ferħ tiegħu. Dil-Qudiesa se nofruha l-Erwetta Michael u Marija Lurkonzi. Puti ejjew narfu ħtijietna biex ittejjew tajjeb ta' niċċelebraw dawn il-misteri l-Qudiesa. Int għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulejnina. Int li ma tridx il-mem tal-bidna ma li jindem u jgħix Kristu nina. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-missier b'sakrifiċċju għall-fidwa tagħna mulejnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrilna l-nubina iwassalna għal-ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla lill-Verġin Marija magħmula dikrijin mill-Ispirtu Santu intiritta tkun l-ewwel frotta ħolqien ġdid. Għatina li b'qalbna kollha nħadmu bit-tagħlim ġdid tal-Evanġelju. Aħna nżommu ruħna ħejsu mill-Junub tal-Eden mexjin f'ħajja ġdida li kollha ta' ħajjitna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla mek jgħix bisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, tant aħna għadna qalbna qawwija quddiem Alla permezz ta' Kristu. Mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu xi ħaġa ġejja minna nfusna. Il-ħila tagħna ġejja minn għand Alla li tagħna l-ħila li nkunu ministri tal-Patt il-ġdid. Il-Patt mhux tal-ittra imma tal-Ispirtu, għax l-ittra toqtol imma l-Ispirtu jagħti l-ħajja. Issa jekk il-Ministeru tal-Mewt imnaqqax fil-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja li uliet Iżrael ma setgħux iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fdija ta' wiċċu u din ma kinitx għal dejjem kemm aktar inkunu mdawla bil-glorja il-Ministeru tal-Ispirtu. Jekk il-Ministeru tal-kundanna kien imdawwal bil-glorja, kemm aktar jiddi bil-glorja il-Ministeru tal-ġustifikazzjoni. Anzi minn daqshekk dak id-darba kellu l-glorja, ma kellu glorja xejn, ħdejn il-kobor blaqis tal-glorja ta' issa. Jekk kien imdawwal bil-glorja il-Ministeru li kellu jgħaddi, kemm aktar huwa mdawwal bil-glorja dak li għandu jibqa'. Il-kelma tal-Mulej. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-Mulej Alla tagħna. Inxteħħu quddiem il-mirfes riġlejn għaxu qaddis. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Mosè u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samwel fost dawk li jsejħu ismu kienu jsejħu l-Mulej u hu iweġibhom. Int qaddis Mulej. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom, kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tagħhom. Int qaddis Mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-Mulej Alla tagħna u nxteħħu quddiem l-olja mqazza tiegħu għax il-qaddis u l-Mulej Alla tagħna. Bil-wifqa. Alleluja.
Alleluja. Alleluja. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Tifhim? Fis-salmi responsorjali li għadna kif tlabna fl-imkien, edna dan il-vers sabiħ: int qaddejs mulej Alla tagħna. Il-qdusija mhijiex xi privileġġ. Il-Papa din il-ġimgħa fil-meditazzjoni tiegħu għalinna it-qarbejn mhux xi rigal għal qaddisejn, imma rigal għal midinbejn. Tifhmu għadej? Ġifieri x'aħna naħsbu illi il-qdusija ħafna drabi hija privileġġ. Hija privileġġ fis-sens illi inti tkun magħżul biex tħobb lil Alla, imma mhux privileġġ biex tiftaħar bih. Meta l-qdusija issir distinzjoni għalina biex nidru ikbar mill-oħrajn jew iżbaħ mill-oħrajn, titlef is-sens tagħha kollu. Araw il-qaddisejn kollha, jekk il-qdusija tagħhom kienitx imsawra minn skiet u minn umiltà. L-istess il-ħajja tan-nisani kollha kemm hi tkun ħajja moħbija falla, moħbija. Ġieli tisma' ċerti nies ta' ċertu uffiċċji jgħidu naċċetta b'umiltà. Waqt li qegħdin jgħidu li jaċċettaw bl-umiltà, nkunu niftaħru bina nfusna, mhux hekk? Malli jissemmi l-umiltà, malli jissemmi l-kelma umiltà u tapplika għalejk, ejsow bħan-nida, tisparixxi l-umiltà. Titlaq. Malli jissemmija u tapplika għalejk u taħseb li għandek xi privileġġ u taħseb li inti xkejk biex tidher differenti, dik titlaq. Mhux hekk fil-Verġni Marija. Il-Verġni Marija tgħid kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Imma hawnhekk mhux qed tiftaħar biha nfisha, apparti li din il-frażi probabbli ma qalitix imma ġiet miżjuda fil-Manifikat kif jaħsbu ħafna studjużi. Imma tina spunt biex naħsbu fejnu lena tassew. Lena tassew fejnu qiegħed, il-ferħ tassew. Darba Napoleon, il-kbir Napoleon, l-imperatur ta' Franza u kellu d-dinja taħt idejh dak iż-żmien, kien qal f'xejn ma sibt ferħ u għena, rebaħ diversi battalji, kellu diversi kampanji militari, daħħal diversi liġijiet, kellu ħafna ġejt. Jgħid daqs il-ferħ tal-ewwel tqarbina qatt ma rġajt iltqajt miegħu. Dik is-sempliċità fil-qalb tiegħu, dik is-sens ta' innoċenza, dik is-sens ta' abbandon. Min hawn ġej il-ferħ? Meta int taħt il-qawwa tal-ispirtu, għax il-ferħ kieku qiegħed fis-supermarkets kieku qatt ma nsibu x'in immorru nixtruh, għax kieku kulħadd jaħtfu. Kieku jkun prodott li jimxi ħafna, kieku jkollhom jibbottiljawh il-ferħ, kieku mhux ħansibu minnu, għax min għandu
il-flus jixtrih kollu. Imma mhux b'hekk jinxtara l-ferħ. Mela fejn jinxtara l-ferħ? Il-ferħ jinxtara billi fuq il-modell tal-Verġini Marija aħna nkunu lesti li nċiedu ir-rieda tagħna biex issir ir-rieda tal-mulej. Issa aħna dik nitolbuha fil-missier ma tantx nieqfu fuqha. Tiġi saltnatik, ikun li trid int. Kif fis-sema jekk dafejja mhux jirrid jien. X'inderera l-anġel ma kif ikun dan la darba ma jiena mhix dieħel għal dik il-ħajja, mhix dieħel għal dik il-ħajja tal-familja. Id-del tal-għoli jixħed Alla l-qawwa tixħed id-del tagħha fuqek. Jiġifieri meta hu imexxina u aħna nagħmlu r-rieda tiegħu hemmhekk il-qalb tagħna ssib il-ferħ. U dejn il-ħaġa eżiż aħna esperimentajnija ħafna drabi. Ikollok lotta miegħek innifsek, ikollok kwistjoni ma' xi ħadd, ikollok ġibda għal oġġett jew għal persuna. Tirbaħa xiġri tintela l-qalb tiegħek wara dik il-lotta interjuri, wara dik il-ġida interjuri, tħoss il-ferħ tal-preżenza ta' għaliex għax bil-qawwa tal-Ispirtu tkun għażilt illi tagħmel ir-rieda ta' Alla u mhux ir-rieda tiegħek. Eżis lill-Verġini Marija f'din il-mixja spiritwali żgħira li qegħdin nagħmlu f'dawn l-erbgħat tagħha nitolbuha din il-grazzja. Kif il-mulej ħa grazzja magħha u ta' dawk l-istrumenti biex kun tista' timxi fit-triqatu. Aħna l-mulej ukoll ħa grazzja magħna. Kieku maħniex hawn, kieku maħniex hawn, kieku ma nitolbuhx, kieku ma nfaħħruhx, kieku maħniex kapaċi li dal-istess kliem li nissinna llum fis-salm responsor. Int għaddejs mulej Alla tagħna. Kull motejf ta' ferħ jibda minn Alla u jintemm fih. Għaliex? Għax it-tifħir lill-Alla waħdu jistħoqlu. Meta aħna nfaħru lill-Alla tal-eżistenza tagħna, meta aħna nfaħru lill-Alla tad-doni spiritwali li bijhom żejjinna bijhom, tal-li tafana f'sitwazzjonijiet, tafana f'familja li nistgħu nħobbu, li nistgħu nadru, nistgħu nfarġu. Hemmhekk il-mixja spiritwali tagħna tikseb il-konkretezza tagħha. Hemmhekk se nsiru qaddesejn. Hemmhekk. Bl-għajnuna u bil-qawwa tal-Ispirtu bis-smieħ tal-kelma. L-Verġini Marija kienet attenta għall-kelma u talbet permezz tal-kelma biex isseħħ ir-rieda tal-Alla fiha. Ejja aħna wkoll mena ninaqdu llum f'din it-talba ħerqana u nitolbu lill-Verġini Marija biex taqlanna mingħand l-Ispirtu Qaddejs li jimlija wieħed mid-doni sbieħ tiegħu il-frott li hija l-ferħ li hija lena. O Marija, inti mbirka għax temmel li fuqek hemm il-ħarsa kollha mħabba Alla. Fik għammar dak li Qaddejs li ġie fostna biex isalvana u jqaddisna. Ħallina islifna f'ommok biex miegħek infaħru l-kobor tal-mulej għaliex kbira hi mħabbtu għalina. Lilu glorja u ġieħ għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-wifqa. Mixburin madwar l-artal tal-mulej u issa rroddu ħaj lill-Alla għal ferħ kbira, s-sodisfazzjon kbir li tagħna fil-ħajja tagħna kollha kemm hekk fil-mixja tagħna. Sibna ġenituri li jħobbuna, sibna nanniet, sibna tzijiet, sibna ħbieb, sibna persuni li qegħdin jakkumpanjawna fil-ħajja tagħna lil żwieġna, lil martna, lil uliedna. Kemm għandna xi rroddulek ħajr mulej. Għalhekk mimlijin b'dan is-sodisfazzjon spiritwali aħna nfaħruk u rroddulek ħajr u b'umiltà kbira irresqulek it-talbiet tagħna. Mulej nitolbuk għalina biex iżommna żgħar kif kienet islila l-Verġini Marija ara ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Żommna żgħar għax f'dak il-mument li aħna nkunu żgħar nkunu kbar quddiemek. Nitolbuk mulej biex naqraw iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna, speċjalment meta ngħaddu minn momenti fejn ikonna diversi provi, fejn ħafna drabi tiġi attakkata l-integrità tagħna, il-persuna tagħna. Għamil nkunu dak il-ħin umli u għaddejja tiegħek, speċjalment għaddejja tar-rieda tiegħek. Nitolbu.
nitolbuk mulej biex turina it-triqat li jwaslu għal ferħ veru, għal sodisfazzjon veru. Għamil li ma nibżawx immutu għalina infusna biex nejxu għall-oħrajn u għalik. Nitolbuk mulej għal diversi persuni li qegħdin iġorru s-slalib tagħhom. Niftakru f'persuna partikolari li l-bieraħ kellha intervent delikat ħafna u issa bl-għajnuna tal-Alla tibda tirkupra u timxi l-qudiem, nakkompanjaw il-persuna żagħżugħa bit-talb tagħna. Niftakru fil-murda kollha, kontinwament hawnhekk jaslu diversi talbiet biex il-Madonna tidħol għalihom impoġġu il-murda tal-isptarijiet tagħna, l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u diversi murda fid-djar tagħhom li jkunu jsegwuna biex il-Verġin Marija tixħed ħarsa ta' ħnina, ħarsa ta' faraġ u twaslilhom il-ferħ u l-fejqan ta' bina Ġesu. Nitolbu. Niftakru wkoll fl-immigranti tagħna. Il-bot mill-gżejjer tagħna bħalissa jinsabu maqudejn magħna biex il-mulej ħares lilhom minn kull tiġrejb ħares il-familji tagħhom iżommhom sħaħ fil-fidi nisranija, fil-kelma li huma rċevew hawnhekk bħalna u magħna, fil-formazzjoni li rċevew ħalli jibqgħu jagħtu importanza lil valuri jinsara. Nitolbu. Fiskit ta' qalbna nresqu it-talbiet ta' dawk li talbuna niftakru fihom u xi persuna partikolari li hija għażiża għalikom li tafu li għandha bżonn it-talb tagħna fiskit nippreżentawha fil-qalb tal-Verġini Marija. Induru fuq il-wiċċ fil-kwadru għażejs tal-Verġini Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina minn bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nimxu f'ħajja ġdida il-jiem kollha ta' ħajjitna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħna nerfgħu lubna il fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irrodulek ħaj minn Kristu Sidna. Għaliex intrid li l-Verġni Mqaddsa Marija tkun omm u sieħba ta' Kristu l-awtub tal-patt il-ġdid u rrid ukoll li tkun l-ewwel frott tal-poplu ġdid tiegħek. Imnisla mingħajr li xkenteba ta' dmur
mimlija kull xorta ta' grazzi, tassew il-mara l-ġdida u l-ewwel disċiplu tal-liġi l-ġdida, mara ferħana fil-qadi tiegħek, dejjem imħejjija biex toqgħod tal-leħen tal-Ispirtu Qaddis tiegħek u ħerqana biex toss il-kelma tiegħek, mara kollha qawwa fit-tiġrid frabta sħiħa mar-rida tiegħek dejn is-salib ta' bina u glorjuża fil-ħruġ tagħha minn dejn id-dinja. Għalhekk mat-tajja kollha tal-anġli infaħru l-kobor tiegħek u intennulek għaddejs, mulej Alla tal-eżerċitu, isme wikular, dimlija l-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewir, il-birek, il-ġej, isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewir. Għaddejs tas-sewit mulej, intlajn ta' kull fuqsija, għaddes għalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj libati ħajħobs raddil-ħaj qasam tal-disċipli jew qal ħudu kulu bil-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-iklam ħaj kalċi reġarad din ħaj tali disċipli jew qal ħudu biex ordu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dhunubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru il-mem tiegħek mulej, inxanu bil-fer il-qawmiet tiegħek nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk għandna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajja għax oġbok tilqana għaw qudiemek biex naqdu. Mitċokon tagħna nitolbu lejn l-Ispirtu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Majkulu Marija Lurgonzi illi joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja, għamil li kif huma bil-Mahmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'utna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawla tas-ser tiegħek. Ħenn għalina il-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-werħ tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' żewġha San Ġusef, ma' apostlu l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru u insebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missien li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew irroddu ħalli mulej tal-ġid kollu li jitla fil-ħajja tagħna, speċjalment tal-ġej spiritwali illi bih ifawwar il-qalb tagħna, bil-qalb ngħidulu missierna illi jinti f'isme bih, jitqaddes ismek, tiġi salvnate, ikun li tliet kif fis-sema hekk nafrak. وابزناك اليوم أتينا اليوم أفرغنا ذنوبنا فما نغفر للمنوعات علينا لا هديش بذكري استهلسنا من دني اهلسنا نتول ملي من كل دني أتينا في التيبة واللي نضيع الباقي في زميننا شنكونوا هيل صدايم من ذنوب امهارسة من كل كبير احنا نستنى ونكتماو لينا والمجيا
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn qlubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha istimulanta li inti trid fiha inti tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej u dejjem magħkom. Għadu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi l-qlubiet tad-dinja. Dan hu il-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi l-qlubiet tad-dinja kien jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
Irċevejna mulej is-sakramenti tas-sema biċ-ċokoltana nitolbu biex ikun jista'ilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu mit-tifkira tal-Verġni Mazza Marija li Kristu Siedna, il-mulej ma' iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iber u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-Madonna Sultana tal-Familja. Slima li Marija bil-grazzja Biblija il-mulej miegħek. Berka inti fost in-nisa, birek il-front tiegħek Ġesu. Slima li Marija bil-grazzja Biblija il-mulej miegħek. Berka inti fost in-nisa, birek il-front tiegħek Ġesu. Slima li Marija bil-grazzja Biblija il-mulej miegħek. Berka inti fost in-nisa, birek il-frott tiegħek Ġesu. Sultana tal-Familja, infamuli Marija. Barra minn hekk is-Sanktuarju ta' Pini se jkun magħqud f'katina ta' Rużarju ta' 24 sija għall-Qudusija tas-Saċerdoti li din se ssir permezz tal-mezzi soċjali. Is-Sanktuarju ta' Pini ir-Rużarju se jixxandar internazzjonalment fil-sija ta' wara nofsinhar għalhekk